Għarreba lejl konsekuttiv eluf ta' familji reġgħu spiċċaw mingħajr il-provvista tad-dawl bis-servizz tal-elettriku jinqata' fost l-oħrajn f'Marsa Skala, l-Kalkara, Taslima, Ħalluqa, l-Fgura, Ħaddingli, Birzebbuġa, Ħażabbar, Birkirkara, l-Isla, il-Birgu u ż-Żejtun. Dan fil-waqt li f'postijiet bħal Santa Venera hemm mijiet ta' persuni illi ilhom jumejn bla dawl. Aparti il-lejl fis-sħana kienu bosta dawk li qamu għal jum ġdid bla dawl fil-waqt li din il-kriżi qed titfa' pressjoni anke fuq l-isptarijiet b'rapporti li f'Monte Carmeli għal xi ħin il-generators damu biex ħadmu. Mhux tabxejn li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg iddeskriva dak li qed jesperjenza l-poplu f'dawn il-jiem bħala kriżi nazzjonali fejn ħadd ma jrid jerfa' r-responsabilità ta' dan in-nuqqas u bin-nies ibatu konsegwenzi kiefra. Fomri qatt nesperjenza xi ħaġa simili bħalli kellna nagħmlu xi affarijiet mill-friġġ u anke mill-freezer. Bil-Kalkara qegħdin minn għal-dawl, inda minn għall-erba' lejl u nar jien kelli naħasel ġol-banju biex jema aħna qed imbagħtu ta' ġewwa u ta' barra jixċaraw qegħdin. Dak il-gvern li għandna. Dan it-tip ta' modell ekonomiku li għandna bħalissa naħseb li l-pajjiż ma kienx preparat biżżejjed għalih. U minkejja l-frustrazzjoni espressa minn diversi ħaddiema, familji u anzjani, il-Gvern għadu mu joffri ebda soluzzjoni konkreta għal din il-kriżi li spiċċa fiha l-pajjiż. Bil-Ministru Mirjam Dalli tagħżel li ssieħ lill-midja fil-magħluq mingħajr kameras u fotografi. Kien propju f'waħda minn dawn il-laqat meta chairperson tal-Eni Malta għallilna illi n-nies għandhom ikunu responsabbli anke kif jużaw l-arja kondizzjonata. Dawn il-kummenti mill-Gvern u mill-Eni Malta ġabu magħhom reazzjoni jibsa mill-poplu fuq il-midja soċjali. Ħafna persuni qalu li l-Ministru Mirjam Dalli falliet, oħrajn insistew li Robert Abela għandu kriżi oħra f'Ħoġġru illi mhux kapaċi jsolvija. Bin-nies jitħallew fis-sħana f'nofs heatwave. Erfa' responsabilità u rriżenja kitbet persuna oħra fuq Facebook. Grazzi lil ħaddiema imma mhux lilek Ministru. Dan management by crisis. Xi ħadd ieħor stqar li Mirjam Dalli kellha tindirizza lin-nazzjon permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet fil-waqt li l-Gvern għandu jikkumpensa lil familji milquta. Il-ħaddiema fantastiċi imma intu sħabek fallejtu stqarret persuna oħra fost barax ta' kummenti u kritika diretta lejn il-Gvern. Intant il-qtuħ tad-dawl spiċċa effettwa wkoll il-festi inkluż dik tal-Imsida u Santa Venera fil-waqt illi fiż-Żurrieq anke l-marċ tal-festa spiċċa affettwat tant illi kellhom ibidlu r-rotta illi minna ta' Dilbanda.